stranija. Dak il-faċli nuklit li diġà għamlu l-Karabina biex jibdew jagħtu s-servizz bħala pattini jistgħu jiġbru.
bina Ġesu. Kull nisrani Malti li jħobb lil Marija Omm Alla u jqima taħt ħafna ismijiet. Dana kollu l-ikbar qima li għandu kull Malti lejn Marija taħt is-salib bina Ġesu mejjed fuq ħoġora. Hemm kull nisrani jħoss it-toqol tal-ħajja tiegħu. Hemm jara f'Marija d-Dollorata tama ġdida u qawwa kbira biex jissokta jwettaq is-sejħa tiegħu fuq l-art. Ħadd daqs Marija Santisma ma fehem il-misteru tal-fidwa tal-bniedem. Tal-bniedem midneb li seħħet fuq is-salib kiefer u ntemmet f'qabar vojt. Taħt is-salib Marija bħala omm bagħtiet aktar minn kull ħlejqa oħra biex twettaq il-fidwa tal-umanità. B'hekk jistħaqilha li tkun magħrufa bħala l-korredentriċi tagħna l-bnedmin. Marija kienet taf mill-Kotba Mqaddsa xi tfisser tkun omm il-bniedem Alla li kellu jkun skont il-profeta Iżajja il-bniedem ta' tbatija. Ma setax jonqos li ħdejn is-salib ta' Ġesu f'dak il-ħin li kienet qiegħda sseħħ il-fidwa tad-dinja ma jkunx hemm Ommu Marija. Matul il-ħajja moħbija u pubblika ta' bina, Marija mxiet pass miegħu fil-mixja lejn il-Golgota. Meta waslet is-sija tagħha, is-sija tal-omm, qalba mnikta ma bil-qawwa ta' mara qalbina, telet miegħu fuq l-għolja u ħadet posta ħdejn is-salib tiegħu. Għarfet li hemm kienet posta dak il-ħin u li din kienet il-missjoni tagħha. Se nimmeditaw issa l-5 misteri minn tadbatija. L-ewwel misteru minn tadbatija Ġesu jitlob fil-ġnien taż-żebbuġ u jara l-araq tad-demm. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ. U t-tixxiebli wkoll marru miegħu. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb. Imma hu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob b'ħerqa akbar. L-għaraq sarlu bħal tar tad-demm iċarċar salar. Naħsbu ftit, it-tbatija hija parti mill-ħajja. Aħna l-kol batejna jew sofrejna. Aħna l-kol ħassejna xi ħin jafas fuqna id-dubju u l-inċertezzi li qasfulna qalbna. Forsi stajna tfellajna kontra l-batija.
Malik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniet, perk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Sli Malik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniet, perk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Sli Malik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniet, perk inti fost in-nisa mbierek il-frott